Is-sena li għaddiet kien hemm żieda ta' kważi 250,000 passiġġier li vjaġġaw fuq il-GoZo Channel. Dan jirriżulta minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li wriet kif meta wieħed iqabbel is-sena 2014 mal-2013 isib ukoll żieda fl-ammont ta' vetturi li qasmu l-frigu u anke fin-numru ta' vjaġġi li għamlet il-GoZo Channel permezz ta' 3 vapuri tagħha. Filwaqt li fl-2013 kien hemm kważi 4,400,000 passiġġier li qasmu bejn Malta u Għawdex, fl-2014 kien hemm kważi 4,650,000 passiġġier. Din iż-żieda ta' kważi 250,000 tfisser ukoll żieda ta' 5.6%. L-ammont ta' vetturi li qasmu bejn iż-żewġ gżejjer kien ta' ftit iktar minn 1,278,000. Dan meta s-sena ta' qabel in-numru ma kienx qabeż il-1,190,000. Din iż-żieda tfisser 7.8% iktar mis-sena preċedenti. Il-vjaġġi żdiedu b'230 jew 1.2%. Filwaqt li fl-2014 kien hemm 19,860 vjaġġ, fl-2013 kien hemm 19,630 vjaġġ. Kif mistenni l-iktar xahar li baqa' jara vjaġġi bejn Malta u Għawdex kien Awwissu, xahar li matulu saru kważi 2,000 vjaġġ. Din fisret żieda ta' 9.8% fuq is-sena ta' qabel.